Kella tkun konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Nazzjonalista li tikxef għal kollox it-taħwit bejn id-deputati nazzjonalisti dwar il-proposta ewlenija ta' Bernard Grech dwar il-famuża Trek l-Estrem, taħwit li jiexet għal kollox in-nuqqas ta' preparazzjoni u studju tal-istess Partit Nazzjonalista dwar din il-weda. Il-ġimgħa wara nofsinhar waqt konferenza li segwit numru ta' konferenzi oħrajn dwar it-Trek l-Estrem, ġurnalist ta' One News staqsal il-Perit Tony Bezzina dwar id-dikjarazzjonijiet kontrastanti bejnu u bejn id-deputat Ryan Kallus, dan dwar fejn se tkun qed titpoġġa Trek l-Estrem tal-Partit Nazzjonalista. Kont f'konferenza tal-aħbarijiet tal-Awtorità tax-Xandir ftit tal-jiem fejn ipparteċipa fiha id-deputat Ryan Kallus, dan qal li Trek l-Estrem se tittieħed lejn eżistenti. Min-naħa l-oħra l-Perit Tony Bezzina qed jgħid li din issa ħadd titwessa triq li mit-tajba. Kien hawn il-Perit Tony Bezzina mera dak li qalu l-ġurnalist dwar dak li qal id-deputat Ryan Kallus propju 3 ijiem ilu. Jiena hu paċenzja. Jiena minn għandek smajta li l-inġinier Ryan Kallus qal illi ħadd itnaqqas lejn. Waqt konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Nazzjonalista mtella mill-Awtorità tax-Xandir, Ryan Kallus għalhekk. U allura iva ser tkun qiegħda tieħu waħda mill-karreġġati preżenti, però daw ħajmorru 8 feet, Mark Lawrence. Al kontrarju ta' dak li qal Ryan Kallus, Tony Bezzina qal li fl-ebda ħin il-Partit Nazzjonalista ma qal li se juża karreġġjata eżistenti. Nixtieq nagħmilha ċara illi fl-ebda ħin m'għadna li ħannaqsu il-lejn stati. Għala Ryan Kallus fuq l-Awtorità tax-Xandir ta'